Il-ħadd fil-għaxija ġie ppubblikat b'mod uffiċjali r-ritt tal-elezzjoni ġenerali. B'hekk il-Kummissjoni Elettorali issa skattat il-proċess uffiċjali għall-elezzjoni ġenerali tas-sibt 26 ta' Marzu. Mal-pubblikazzjoni tar-ritt bdiet ħidma intensiva mill-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista biex il-Partit Laburista jkun organizzat f'dak li għandu x'jaqsam mal-proċess elettorali li hu wieħed metikolus u importanti. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista, Louis Gatt, spjega kif fil-jiem li ġejjin se jiġi ppubblikat reġistru elettorali. Il-Kummissjoni Elettorali b'mod immedjat matul daw is-sitt ijiem trid tippubblika reġistru elettorali jgħidulu rolling register. Da rolling register jinkludi fih persuni li ħajkunu għalqu 16 sal-lejliet l-elezzjoni, ġifieri sal-25 ta' Marzu. Kull tibdil ta' indirizz li kien hemm sas-sibt ġewwa Identity Malta u ovvjament dawk il-persuni li mietu jiġu mneħħija mir-reġistru elettorali. Mill-aħħar elezzjonijiet nazzjonali li saru jiġifieri tal-Parlament Ewropew fl-2019, in-numru ta' votanti ġodda u ta' madwar 25,000 persuna iżjed. Gatt jgħid kif dawn il-jumejn li ġejjin wieħed jista' jidħol jivverifika hekk wieħed huwiex imniżżel fuq dan ir-reġistru u b'hekk ikun eleġibbli li jivvota. Persuna tista' tivverifika jekk hix eligibbli li tivvota jekk hux isimha jidher fuq ir-reġistru elettorali, sintendi wara illi jkun ippubblikat dar reġistru elettorali ġdid, anka fuq il-website tal-Kummissjoni Elettorali jew inkella saħansitra jista' jidħol fuq il-website tal-partit, partitlaburista.org, u minn hemmhekk jidħol fis-sezzjoni tal-Uffiċċju Elettorali u jkollu link għal-website tal-Kummissjoni Elettorali. Jkun jista' jfitteq jara illi l-identity card tiegħu tidher fir-reġistru elettorali. Gatt qal li hu previst li matul tmiem din il-ġimgħa jibda l-istampar tad-dokumenti tal-vot biex eventwalment jibda tqassim tal-voti bib. Fakkar ukoll kif din is-sena hemm xi tibdile f'żewġ distretti elettorali. Kull m'hemm tibdil huwa tibdil żgħir mill-aħħar elezzjoni ġenerali, ġifieri l-aħħar tibdil li kien hemm li hemm biċċa minn 12,200 vot illi ġew issa mit-12 distrett ġewwa l-10 distrett li huma l-parti qisu bej Birguma u l-parroċċa tal-Naxxar. U hemm biċċa ħalmula li tagħmel parti minn Ħażebbuġ li issa ġiet mas-sitt distrett. Dik il-biċċa ta' Ħażebbuġ l-iktar li tnisma' ħall-qormi biex niftehmu, dik ħadd tkun mas-sitt distrett. Is-Sur Gatt temm billi fakkar biex min għandu xi mistoqsija marbuta mal-proċess elettorali għandu jikkuntattja il-Partit Laburista fuq 2090 1531 jew 2090 1528.